Bħala parti mill-iskema ta' restawra l-Kunsili Lokali f'Ħal Tarxin qed isir restawr fuq il-Kappella ta' San Giuseppe u l-Bażar tal-Fondazzjoni St. John Antid. Iż-żewġ binjiet ilhom mibnija mill-1874 biex joffru servizzi reliġjużi u soċjali għall-komunità. Dan il-proġett ta' restawr qed jitwettaq mill-ħaddiema tad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni u huwa ppjanat li jitlesta sa Novembru li ġej. Ix-xogħlijiet jinkludu restawr tal-faċċata tal-Kappella, il-faċċata u l-loġġa tal-Bażar, il-Kampnar, l-Istatwa ta' San Giuseppe u anke l-istrutturi fil-livell tas-saqaf. L-għanewlieni ta' dan il-proġett huwa biex jiġu preservati l-integrità arkitettonika u l-valur storiku ta' dawn il-binjiet. Kif spjega l-perit Stefan Seracino Inglot. Qed issir ukoll il-loġġa, restawr tal-loġġa, il-ballavostri ta' fuq il-bażar, kif ukoll numru ta' elementi oħra bħall-aperturi tal-injam qed jiġu kollha rrestawrati biex nagħtu l-integrità u d-dera oriġinali lill-post. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li żoni bħal dawn li jirrikjedu konservazzjoni ta' wirt kulturali huma kruċjali biex jiġi assigurat li l-istorja u l-identità tagħhom jibqgħu ħajjin. Din hija struttura mill-isbaħ li għandha ħafna interess arkitettoniku, però aktar minn hekk interess soċjali. Għaliex minn din il-binja apparti milli għandha skop reliġjuż ukoll jisir il-bażar illi jinfetaħ darbtejn fil-ġimgħa u li huwa popolari ħafna man-nies ta' Ħal Tarxin u lilin. Il-Segretarju Parlamentari Alison Zarafa Civellis qaret li permezz ta' din l-iskema qed jintlaħqu diversi postijiet storiċi u kulturali għaliex propju l-Kunsill stess se tresqu l-qudiem il-proposti tagħhom għax-xogħlijiet ta' restawr madwar l-irħula u l-ibliet.